Il-vot ta' 8 ta' Ġunju mhux vot importanti biss għax iridu neleġġu r-rappreżentanti tagħna fil-Parlament Ewropew u fil-Kunsill Lokali, imma wkoll għax iridu nagħtu vot ta' fiduċja ieħor lill-Partit Laburista u lill-Prim Ministru Roberta Bela. Dan stqarritu l-kandidata għall Parlament Ewropew Marija Sara Vella Gafa waqt attività organizzata mill-Partit Laburista f'Ħażebbuġ. Hawn istqarret li dan irid ikun vot ta' fiduċja f'kull Ministru tal-Kabinett u f'kull Segretarju Parlamentari fil-ħidma kbira li qegħdin iwettqu kull wieħed u waħda minnhom. Is-saħħa lil Maltin għaliex fl-aħħar 11-il sena tajna s-saħħa lil kull Malti u Awċi. Dan għamilnieh b'inizjattivi u b'miżuri li tant kienu importanti sabiex tejjibna l-ħajjiet tal-Maltin u tal-Awċin. Għamilna dan billi tajna għejxin aħjar, billi tajna l-pensjonijiet u għollejnijom sena wara l-oħra, billi tajna childcare b'xejn, billi investejna fil-familji tagħna sabiex ikollhom għejxin aħjar. Vella Gafa qalet li għandna nfehmu lil kulħadd kemm importanti l-vot ta' 8 ta' Ġunju biex ma nidilfux dan kollu. Appellat biex dawk li qed jgħidu li ma jridux jivvotaw jersqu lejn il-kandidati tal-Partit Laburista u lejn il-partit sabiex nismawhom nikkonvinċuhom bil-fatti u ngħinuhom fejn jkun meħtieġ. Dan il-partit biss għandu fideh il-fatti xjuri minn fejn telaq il-pajjiż 11-il sen ilu għal dak li għandna llum. U l-Partit Laburista biss li joffri s-soluzzjonijiet għall pajjiż tal-Partit Nazzjonalista mhuma joffru xejn. Vella Gafa qalet li l-Partit Laburista għandu manifest b'10 temi importanti li fuqhom irid jimxi permezz tar-rappreżentanti tiegħu fil-Parlament Ewropew. Politika li fuq kollox imsejsa fuq il-paċi, politika li ġib lil Malta l-ewwel u qabel kollox. I qalet ukoll li qed nikkompetu kontra partit li kontinwament jiżra l-mibeda jattakka lin-nies personalment. Min-naħa l-oħra, il-Partit Laburista jibqa' maqut wara l-Prim Ministru Roberta Bela, partit wieħed li mill-Gvern jibqa' jaħdem favur Malta u l-Maltin. Waqt din il-provokazzjoni ġejja min-naħa tal-Oppożizzjoni, il-Laburisti jażlu li jibqgħu kalmi u l-Gvern jkompli jgverna. Għal provokazzjoni, il-Laburisti għandhom jwieġbu billi fit-8 ta' Ġunju joħorġu jivvotaw biex jagħtu sinjal ċar li jridu li l-pajjiż għandu jkompli jitmexxa minn Gvern Laburista fit-triq tal-progress.